Flaqa mal-ġurnalisti fil-Parlament, il-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Nazzjonali Byron Camilleri ħabbarat ta' emendi fil-liġi dwar iċ-ċittadinanza Maltija. Spjega li l-emendi li jindirizzaw sentenza tal-Qorti tal-Ġustizzja tal-Unjoni Ewropea li ngħatat f'April. Fost oħrajn twaqqaf u tneħħiet kull referenza lejn il-programm ta' Qorti ta' ċittadinanza għal servizzi eċċezzjonali, it-transazzjoni u anke l-aġenti tal-programm. Qed jitneħħa il-programm l-antik, qiegħed ukoll titneħħa kwalunkwe referenza anke għall-aġenti li kien hemm u ġiet indirizzati l-konsens li kien hemm fis-sentenza, però wkoll qed nemendaw iċ-ċittadinanza bil-mertu li pajjiżna ħaddem matul l-aħħar snin. Żied li l-emendi saħħu li ġiet marbuta ma' ċittadinanza bil-mertu. Fost dawk li jistgħu japplikaw ċittadinanza hemm xjenzati, riċerkaturi, sportivi, artisti, intraprendituri, filantropi u esperti ta' teknoloġija. Spjega li l-kelma investitur issa tneħħiet mill-liġi. Dawn il-professjonisti jingħataw iċ-ċittadinanza biss wara proċess rigoruż u bbażi ta' żewġ rekwiżiti prinċipali: il-kontribut u s-servizzi eċċezzjonali li jistgħu jagħtu fl-isfond tal-Viżjoni Malta 2050. Qed nintroduċu wkoll fid-definizzjoni modi ġodda kif persuni jistgħu jagħtu kontribut, servizz eċċezzjonali ta' valur miżjud u anke l-ħolqien tax-xogħol ġewwa pajjiżna li jista' iwassal għal deċiżjoni dwar ċittadinanza. F'dan ix-xenarju fost eżempji oħra, kirurgu barrani jista' japplika ċittadinanza meta jkommetti ruħu li jkontribwixxi għas-servizz tas-saħħa fil-pajjiż. L-istess fil-każ tal-lettur li janlem lil ġenerazzjonijiet futuri jew xjentist li se jagħti sehmu fir-riċerka li qed issir fil-pajjiż. Mistoqsi minn TVM News x'jiġri f'każ li jitwaqqaf is-servizz, il-Ministru Camilleri qal li din tista' tiġi revokata, enfasizza li ċ-ċittadinanza tingħata u tinżamm biss jekk il-ftehim propost jibqa' jiġi onorat. It-talbiet u proposti jisiru ma' aġenzija komunità, ma' sottomissjoni jiskatta proċess ta' due diligence bajnuna ta' esperti legali. Bord evalwazzjoni jikkonsidra talba u l-Ministru jiffirma biss skont ir-rakkomandazzjonijiet tal-Bord. Dawn l-emendi membri tal-familja jew aħjar dixxendenti diretti biss bħal ulied jistgħu jingħataw iċ-ċittadinanza.